It-29 ta' Settembru se tibda l-iskeda l-ġdida ta' Net Television u għalija mstennija kbira. Il-telespettaturi se jkunu qed jistennew taħlita ta' programmi għall-familja kollha. Tkellimna ma' Maruska Piżani Buġejja, il-Chief Commercial Officer, li spjegat il-preparamenti li saru għal din l-iskeda l-ġdida. Il-preparamenti waslu fl-aħħar tagħhom. L-iskeda hija kważi konkluża u qed ngħid kważi konkluża li xikun fadal dawk il-ftit irtokki żgħar. Net Television din is-sena ser jingħata wiċċ ġdid, kemm fejn jitlu logos kif ukoll fejn jitlu identità u grafika. Li sar din is-sena hija l-proċess tal-għażla għadda minn ġo Programming Board fejn ix-xogħol sar b'mod professjonali ħafna. Jaqalet li l-iskeda l-ġdida se tinvolvi uċuħ ġodda u oħrajn diġà stabbiliti. Nista' ngħid li ħajkonna taħlita ta' uċuħ li huma familjari ma' Net Television u programmi li huma diġà familjari kif ukoll taħlita ma' nies ġodda. Nies illi huma diġà magħrufa fuq it-televiżjonijiet lokali u programmi li kienu diġà fuq il-televiżjonijiet lokali. Xi ħaġa li tajjeb illi niżvela hija li Net News ħajjieħu forma ftit ġdida li hija novità għalina illi ħajkun ftit itwal, però ma rridx nagħti ħafna dettalji għaliex nippreferi illi niżvelaw ftit aktar il qudiem. Karl Guder, il-Chief Operating Officer, tkellem dwar il-branding il-ġdid li se tinvolvi l-iskeda l-ġdida. Kif tafu ħajkun hemm tibdiliet kbar f'Net Television sena d-dieħla minn Ottubru li ġej, fosthom il-fatt jkollna branding ġdid, fosthom il-fatt jkollna ħafna programmi ġodda. Allura dan huwa żmien fejn in-nies tagħna jkunu qed jaħdmu b'mod partikolari minnaħa il-rebranding tagħna, il-grafika li ħadd inbidel totalment, il-mod kif nippreżentaw l-aħbar, il-mod kif nippreżentaw l-istazzjon, dak huwa ħafna xogħol li jsir min-nies tagħna. U spjega x-xogħol li qed isir min-naħa tal-impjegati sabiex ikun hemm skeda bl-aqwa programmi. Mit-tieni net ħafna sets ġodda kull darba tiġrek, ma din is-sena mod partikolari peress li għandna programmi, ħafna programmi ġodda, ikun hemm ħafna xogħol qed isir min-naħa ta' Mastru Daxxi, nies li għajnuna minn barra, nies li għajnuna minn hawn ġew, diżin ta' settijiet ġodda, huwa xahar illi ma teqafx. Ovvjament bħalissa kulħadd għandu f'moħħu l-ewwel ġodda tal-iskeda u dak huwa deadline li sa dakinhar hemm ħafna xogħol isir. Madankollu għad fadal xogħol xi jsir sabiex kollox ikun lest għal din l-iskeda li se tibda f'inqas minn 4 ġimgħat oħra.